Wara li l-Gvern żvela l-pjanijiet tiegħu biex jintroduċi l-eutanazja volontarja nhar l-erba' li għadda, l-Assoċjazzjoni Medika ta' Malta sostniet li l-leġiżlazzjoni tal-eutanazja f'Malta f'dan l-istadju hija prematura, peress li l-kura paljattiva f'Malta qatt tfaddli la fejn titjieb. Huma ddikjaraw li l-ebda pazjent m'għandu jitpoġġa f'sitwazzjoni fejn l-eutanazja volontarja u assistita tidher bħala l-unika soluzzjoni minħabba li ma jkunx hemm kontroll adegwat tas-sintomi jew inkella jkollhom nuqqas ta' appoġġ. Il-mam qalet li n-nuqqasijiet fil-kura paljattiva f'Malta jinkludu l-infrastruttura f'ira, nuqqas ta' taħriġ kif ukoll nuqqas ta' ħaddiema u ma qalu wkoll li hemm nuqqas ta' aċċess għal mediċini essenzjali għat-tmiem tal-ħajja. Il-mam qed jappellaw lill-Gvern biex jagħti priorità lill-kura paljattiva bħala emerġenza nazzjonali tas-saħħa qabel ma jiftaħ il-bieba l-mewt assistita għax is-sistema kif inhi bħalissa mhix imħejjija etikament, klinikament jew operattivament għal pass bħal dan. Huma żiedu jgħidu wkoll li l-introduzzjoni tal-eutanazja tista' twassal ukoll għat tnaqqis fil-kwalità tal-kura paljattiva. Skont il-pjanijiet kurrenti, il-pazjenti li qed jaffaċċjaw mar terminali u li għandhom ftit xhur biss ħajja ikollhom id-dritt japplikaw għall-eutanazja. Il-pazjent irid ikollu aktar minn 18-il sena u jkun qed ibati minn marda terminali li ma tistax titfejjaq u li skont it-tbassir għandha twassal għall-mewt fi żmien 6 xhur.